bis-saħħa tal-mozzjoni li ppreżentajna fil-Parlament, bis-saħħa tad-determinazzjoni tagħna, bis-saħħa tad-deċiżjonijiet illi ħadna u mexxejna flimkien għax emminna, għax aħna konvinti minn dak illi nagħmlu. Aħna dak li nagħmlu ma nagħmluhx għal konvenjenza bħal Robert Abela, jien dak li nagħmlu għax ispirat mill-valuri, nagħmlu għax ispirat mill-konvinzjoni, nagħmlu għaliex nemmen li that is the right thing to do. Dan sostnih il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervista fil-programm Perspettivi fejn stqar li l-Partit Nazzjonalista minn dejjem appoġġja talba ta' Isabel Bonnici sabiex tinħatar inkjesta pubblika. Huwa qal li kieku Robert Abela ħatar inkjesta pubblika xurilu kieku llum il-ġurnata nafu ħafna aktar dettalji dwar x'wassal għal din it-traċedja. Aħna bqajna nagħmlu pressjoni pubblika, Robert Abela baqa' jissabbat saqaj, baqa' jistina rasu u jew nifmu illi kieku din inkjesta pubblika bdiet 3 xhur, 4 xhur, 5 xhur ilu, kieku din inkjesta pubblika llum avvanzat ħafna. Kieku llum sirna nafu diġà ħafna iktar minn li dak id-domandi li għadna qegħdin nagħmlu, ma Robert Abela baqa' jostor il-verità. Bernard Grech saħaq li Robert Abela huwa iżolat dan fil-waqt li l-poplu nġabar faqda nazzjonali sabiex tirrenja il-ġustizzja. Robert Abela huwa dajjef. Robert Abela huwa beżżieħ. Robert Abela ibeżżaw il-poplu maqut ġewwa il-pjazza. Dan huwa l-messaġġ. Dan huwa l-messaġġ li tagħna Robert Abela u għalhekk il-poplu jrid jibqa' ikun maqut, għalhekk hemm bżonn li aktar u aktar nies jingħaqdu f'din il-mixja biex dan il-pajjiż jimxi il-qoddim. Bernard Grech sostna li minna l-4 sa 2 ma nbidel xejn u allura issa kulħadd qed jistaqsi għaliex impika ma' qalb Isabel u John kif ukoll għaliex kompla isabbat saqajh dan fil-waqt li t-tnejn spiċċa kellu jċedi minħabba li l-poplu ingħaqad faqda nazzjonali. Robert Abela qed jagħmel din l-inkjesta pubblika kontra qalbu u l-bieraħ għalinna li kien għalija jindi ma nagħmilx imma kellu jagħmilha u kellu jagħmilha għaliex il-poplu iwrieħ illi hekk għandu jagħmel. Għaliex Robert Abela beża u jibża min-nies fil-pjazza. U l-għaqda nazzjonali illi għandna li Robert Abela mhux se nħalluh ikissirha. Bernard Grech qal li d-djufija ta' Robert Abela qed ħalli effett fuq il-poplu u isset jidher biċ-ċar li dan huwa gvern li ma jafx fejn hu sejjer. Huwa saħaq li mhux biżżejjed li l-Prim Ministru kellu jċedi għaliex issa rridu naraw li x-xogħol f'inkjesta pubblika qiegħed isir sew u li ma jibqax jattakka l-maġistrati inkwirenti. Bernard Grech fakkar ukoll fuq l-importanza li l-poplu Malti wawċi ikollu kwalità ta' ħajja aħjar. Magħna fil-gvern tkun taf li mhux biss ħatibqa' taqla il-flus imma ħajkollok paga aħjar, li jkollok kundizzjonijiet ta' xogħol aħjar, li jkollok opportunitajiet ta' xogħol aħjar, li inti tkun tista' tinvesti aktar, tikber, li wliedek li llum forsi qegħdin jaħsbuha biex jitilqu mill-pajjiż jew telqu, jekk iridu jkollhom l-opportunità li l-futur tagħhom jagħmlu f'pajjiżna. Jekk iridu jsifru, jekk iridu jkollhom esperjenzi barra minn Malta, aħna nieħdu pjaċir li jagħmluh, però mhux għax m'għandhomx għażla, jagħmluha għaliex jixtiequ dik l-esperjenza. Ma mhux biss fejn jidħol il-flus, ma fejn jidħol il-kwalità tal-ħajja li inti tgħix seren. Giulia Falzon għal Net News.